It-taqsimiet tar-reati ekonomiċi u d-Dipartiment tal-Investigazzjonijiet Kriminali qed jinvestigaw serq ta' eluf ta' euro mill-kċina tal-Korp tal-Pulizija. Għas-sena 2016 biss jirriżulta li s-serq direttament minna jaqbes is-36,000 euro. Brabta mal-investigazzjonijiet li qed isiru mill-Pulizija, surġent li kien direttament jikkoordina x-xiri, il-beħ u x-xogħol kollu relatat mal-istess kċina u sospiż minn ħidmietu u ntalab ukoll biex jgħin fl-istess investigazzjonijiet. Minn barra dan is-surġent fil-kċina tal-Korp tal-Pulizija hemm jaħdmu wkoll ma' 11 membru ieħor tal-Pulizija li ta' kuljum jieħdu ħsieb li jfornu l-ikel mhux biss għall-Kwartieri Ġenerali tal-Pulizija iżda wkoll l-ikel għall-Akkademja tal-Pulizija f'Takandja. Sorsi li l-bieraħ wara nofsinhar tkellmu b'mod konfidenzjali ma' n-Nazzjon żvelaw li suspetti dwar serq dirett mill-kċina tal-Korp tal-Pulizija ilhom għaddejjin ħafna. Is-sors tan-Nazzjon kompla li ma jistax ikun li kienu jkunu organizzati ċerti festini u l-ispejjeż dwarhom, l-ispejjeż dikjarati jispiċċaw ikunu jammontaw l-eluf kbar ta' euro. Is-sors kompla li issa li dan l-awditjar sar inbidel f'investigazzjoni serja mill-Pulizija biex ikunu determinati flejjeż kbar rapportati nieqsa mix-xiri mill-beħ u x-xogħol tal-kċina. In-Nazzjoni informata li seta' kien hemm ċerti ammissjonijiet mill-istess surġent u mhux esklus li dan jitressaq il-qorti fil-jiem li ġejjin. Iżda jirriżulta li hemm numru ta' dokumenti nieqsa u għalhekk l-investigaturi qed jagħmlu l-almu tagħhom biex jirkupraw id-dokumenti kollha li jistgħu.